Pajjiżna ġieli jitqabbel ma' teżor kbir magħmul minn fortizzi, palazzi, skavi u tifkiriet li jiddokumentaw eluf ta' snin ta' storja. Dan it-teżor ikompli jikber fl-importanza jekk miegħu nżidu għexieren ta' siti li sal-lum għad iridu jiġu imnatfa u ppreżentati lill-pubbliku kif jixraq. Ninsabu fil-konfini tal-Mosta, tefa ta' ġebla bogħod mid-dar tal-Ġiżwiti Mount St. Joseph. Hawnhekk għandna ġojjel ieħor, sit ta' wirt storiku li jkompli jitfa' dawl fuq l-istorja kważi minsija ta' pajjiżna. Dawn huma il-Katakombi ta' Bistra, sit li mistenni jitnaddaf u jiġi skavat b'mod xjentifiku sabiex fil-futur mhux imbigħat jiżdied mal-lista dejjem titwal ta' siti fil-kura ta' Heritage Malta. Interessanti li fejn qegħdin hawnhekk huwa post strateġiku meta inti qed titkellem fuq iż-żmien Ruman għax qiegħed bejn il-belt ta' Melite li għandek ir-Rabat u l-Mdina. Bejn għandek in-naħa l-oħra għandek il-port ta' Burmarrat, il-port Ruman ta' Burmarrat fejn għandna siti oħrajn arkeoloġiċi, bejn għandek ukoll il-portijiet l-oħrajn l-imġar u għandek l-agrikoltura li tisostni il-soċjetà tar-Rumani. Huwa importanti għax qiegħed fuq it-triq li qed imexxi l-prodotti u n-nies bejn il-portijiet, bejn il-kampanja fejn qed jagħmlu iż-żejt, qed jagħmlu l-inbit u fejn qed iġibu l-prodotti li għandhom bżonn għall-ikel u għas-suq li ovvjament hemm ġol-belt tal-Melite. U hawnhekk ninsabu fil-Katakombi, il-Katakombi li probabbilment servew il-nies li kienu jgħixu f'dawn l-inħawi. Il-Katakombi ta' Bistra huma ta' stil differenti minn dak ta' San Pawl fir-Rabat. Katakombi kbar li aħna stajna nammiraw f'servizz li ppreżenta il-kollega tagħna Mario Coleiro f'edizzjoni preċedenti. Huma katakombi differenti minn dawk ta' San Pawl, għax bejn dawk ta' San Pawl huma ta' ċertu kobor u ta' ċertu kwalità, hawnhekk mhux qed naraw il-tip ta' katakombi li ssib barra ta' ċittà jew belt kbira, imma issib il-katakombi tar-rural, il-katakombi żgħar li kienu jservu l-familji żgħar. Allura minflok għandek katakomba waħda kif aħna nafu iżviluppat pereżempju dik ta' San Pawl il-katakombi jew dawk konnessi anki ta' Sant'Agata u ta' Winjacort fejn huma kbar u hemm il-kurituri u hemm ħafna obbra fl-art fil-ħitanijiet, hawnhekk għandek ħajt twil li qed jaqsam ġiex toroq u dal-ħajt twil għaw 19 il-katakomba wieħed ħdejn l-ieħor. Probabbilment isservu jew komunitajiet partikolari wieħed jew familji partikolari u f'kull wieħed issib il-katakombi li aħna nafu bihom, pereżempju l-window tombs, l-arkosolja li aħna nistgħu naraw warajna hawnhekk u fejn għandek il-ħofra ta' fejn kienu jżommu il-lampa għad-dawl u fejn għandek il-qabbar sħiħ fejn kienet issostni jew persuna waħda jew ġiex persuni mindu din ħdej xulxin. It-tindif u skavar tal-Katakombi ta' Bistra seta' jsir possibbli b'fondi li Heritage Malta rċifiet permezz tal-Fond Agrikolu għall-Iżvilupp Rurali. L-ħsiebu li permezz ta' dan il-proġett l-ambjent rurali Malti jsir wieħed iktar sinjur. Flimkien mal-validità għal skopijiet agrikoli, il-kampanja tagħna toffri patrimonju storiku ta' rilevanza li għandu jiġbed lejn dawn l-inħawi kemm lilna l-Maltin kif ukoll il-barranin fuq żjara f'Malta. Hawnhekk għażilna das-sit għal proġett tal-fondi tal-Ewropa tal-Agrikoltura għas sempliċi raġuni dan huwa sit differenti, huwa uniku, huwa sit fejn inti qed tara sit rurali u obbra rurali u fejn ħadd ma żarhom, ħadd ma jaf bihom. Allura li qed nippruvaw nagħmlu hija qed nippruvaw nqajmu sit fejn
li ħadd ma ra, li ħadd ma żar, nirranġaw għax ovvjament qiegħed stat ta' 100 sena fej kienu skoperti xi 100 sena ilu, ftit inqas minn sena ilu u ġew skavati minn Sir Charles Zammit u ovvjament li qed nippruvaw naraw hija li b'daw il-fondi nerġgħu niftuhom għall-pubbliku, ntuhom aċċess in-nies, nurruhom kif kienu l-katakombi li huma obbra żgħar, obbra differenti u li huma partikolari kompletament differenti li bħalma naraw minn fuq siti oħrajn. Sabiex dan is-sit jiġi ppreżentat lill-pubbliku hemm ħtieġa ta' ħidma konsiderevoli. Issa li Heritage Malta akkwistat il-fondi mill-Fond Agrikolu għall-Iżvilupp Rurali, x'se jsir eżattament fil-katakombi ta' Bistra? Jinvolvi studji, jinvolvi partijiet minn skavar, differenti minn li qed naraw fuq siti oħrajn, imma xorta għandna ċertu studji li għandna bżonn, pereżempju topografija rridu nagħmluha, l-iskavi rridu ninżlu pereżempju hawnhekk rridu neħu l-ħamrija xi metru u nofs, għax bħalissa l-ħamrija bix-xita kollha tinfirex ġol katakombi, allura ma nistgħux naraw il-katakombi kif suppost. Rridu nistudjaw l-ambjent u nifhmu eżattament l-ilma kif qed jiskula fis-sit, għax hawnhekk qed jiskula l-ilma u kollu dieħel għal ġol katakombi u ovvjament ma rridux ta' jsir għax jagħmel ħafna ħsara. U meta nkunu nistgħu naraw dawn il-studji kollha mfasslin, nkunu nistgħu nifhmu aħjar l-istruttura tal-walkway kif se sseħħ. Diġà għandna idea mfassla tajba, imma nirranġawha biex żgur twaqqaf l-impatti negattivi li qed jagħmlu l-ambjent. Fl-istess ħin ħankunu qed nagħtu aċċessibilità biex nuru das-sit u nagħtu l-informazzjoni fuq das-sit li kien jinsab il-Mosta. U wkoll ma' żvilupp li qed nagħmlu hawnhekk, qed nagħmlu mezz li id-dawl li ħajsostni s-sit huwa dawl li huwa adekwat għall konservazzjoni tas-sit, allura dawl speċifiku li jrid isir. U fl-istess ħin id-dawl li għandna bżonn u s-supply li għandna bżonn elettriku qed nagħmlu mezz li hawnhekk ikun anki minn solar panels, minn PV panels, biex aħna hawnhekk inkunu nafu li id-dawl li qed inġibu fuq is-sit ukoll ikun aħna konċi tal-ambjent u nagħmlu mezz li l-ambjent anke qed insostnuh b'mod ieħor. Nittamaw li dan it-tarif kien utli sabiex il-pubbliku in ġenerali jsir konxu tal-ħidma bla waqfin li tkun għaddejja minn uffiċjali u entitajiet sabiex jiġu akkwistati fondi Ewropej. Permezz tagħhom anki ż-żoni rurali ta' pajjiżna jistgħu jiġu ppreżentati b'mod aħjar u joħolqu interess ġdid mhux biss għalina l-Maltin, iżda wkoll għal kull min iżurna.